Rapporti qed jindikaw li l-AFM keċċiet wieħed mis-sitt uffiċjali implikati fil-każ tas-serqa ta' droga li kienet miżmuma fil-barracks ta' Ħalsafi. Dan fil-waqt li suldat ieħor naqsulu l-grad. Jidher li b'kollox is-sitt membri tal-AFM għandhom 134 jum li mhux se jitħallsu tagħhom. Minn barra dan huma ġew mwissija b'mod formali u nħarġulhom twissijiet uffiċjali. Skont l-istess rapporti ġew revokati numru ta' ħatrit uffiċjali li waslu għal telf ta' allowances bil-possibilità wkoll li jitilfu opportunità li jiġu promossi fil-futur. Kollox jirriżulta li l-Armata ħarġet 55 akkuża dixxiplinarja fil-konfront ta' dawn is-sitt uffiċjali. L-AFM ma ħarġet ebda stqarrija uffiċjali dwar dan l-iżviluppi. Intant fil-qorti għadhom għaddejjin il-proċeduri fil-konfront ta' żgħażagħ li jinsabu akkużati b'din is-serqa l-każ seħħ fit-23 ta' frar li għadda meta il-ħallelin daħlu fil-barracks b'numru ta' basktijiet ta' shopping u kaxkru l-fuq minn 130 kg kannabis. Huma għattaw sa'tejn sħaħ deħlin u ħerġina droga bis-soldat illi kien għassa baqa jara film fil-waqt illi sieħbu kienet jistrieħ.